Waqt l-attività politika li saret il-ħadd filgħodu fil-Mellieħa, il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista kellhom messaġġ komuni, dak tal-importanza tal-ħajja. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grech tkellem dwar l-importanza li nesprimu gratitudni lejn ommijietna li ħadd minnhom ma ħares lejna bħala biss minn ċelloli, kif il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern iddeskriva lit-tarbija fil-ġuf. Claudio Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista dejjem imbotta u hekk ser ikompli jagħmel sabiex id-drittijiet tat-tarbija fil-ġuf jissaħħu. Stqar li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien konvint dwar dan u dejjem kellu kapijiet li jozzew il-valuri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista illum preżenti Adrian Delija illi saħaq kemm ilu fit-tmexxija ta' dan il-partit fuq l-importanza tad dritt tal-ħajja. Min-naħa tiegħu il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius appella biex meta wieħed ikun qed jagħżel il-membri biex jirrappreżentawna fil-Parlament Ewropew, wieħed iħares lejn il-motivazzjoni u l-kompetenza. Qal li l-motivazzjoni għandha tibda billi l-kandidati kollha jaħdmu jitfit u jaħdmu sabiex jaraw li d-drittijiet Ewropew tagħna qed ingawduhom. Al kontrarju għandna membri fil-Parlament Ewropew fissem il-Partit Soċjalista Malti li mhux qed jagħmlu dan. Minflok issa għandna MPs li iddikjaraw bid-dikjarar li l-ikbar xogħol tagħhom kienu li jipproteġu lill-Gvern, li jagħtu xawwat lill-Gvern. Il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Dione Borg stqar kif al kontrarju tal-Partit Nazzjonalista li huwa ċar kontra l-abort, it-twemmin tal-Partit Laburista qed joħodna f'direzzjoni perikoluża. Il-Partit Soċjalista Ewropew li jiddikjara ċar illi jrid li fl-Unjoni Ewropea jiddaħħal l-abort u jiktibha, ikollu l-kuraġġ jiktibha. U l-Partit Soċjalista Malti fil-manifest elettorali tiegħu jew il-fuljett elettorali tiegħu li ppubblika issa ma jkollux il-kuraġġ li jiddikjara bil-miktub li huwa kontra l-abort għalija tibgħat messaġġ verament negattiv. Huwa kompla jgħid li għandna Ministri Laburista li għalihom l-embrjun mhuwa xejn qart minn ċelloli. Iżda l-Partit Nazzjonalista dejjem ħadem u se jkompli jaħdem favur il-prinċipju u l-valuri. F'din l-attività tkellem ukoll il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla li stqar li dan il-jum speċjali dedikat lill-ommijiet ifakkarna f'kemm hu sabiħ li tkun favur il-ħajja u kontra l-abort. Dan waqt li wieħed ħidma biex dak li jitgawda f'pajjiżi oħra ikun jista' jitgawda f'pajjiżna wkoll. Frank Psajla wieħed ukoll li wara dawn l-elezzjonijiet ser ikun spalla ma' spalla mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sabiex kull ċittadin Malti jew Awċi jingħata dak kollu li jixraqlu. Aħna se nkunu qegħdin naraw li permezz tal-Partit Nazzjonalista dak li wegħedkom ħadd ieħor u ma tawulkomx aħna nagħtuhulkom għax Malta jagħtakom daqs kemm hija tal-pon nies li qegħdin igawdu llum fil-poter.